Ir-raġuni li ma teħdiċ azzjoni fil-konfront tal-PBS fl-eqqel tal-kontroversja dwar il-każ ta' Jean Paul Sofija kienet minħabba l-fatt li l-Prim Ministru Robert Abela għamel U-turn u ordna li ssir inkjesta pubblika. Din kienet ix-xhieda ta' Frank V. Farrugia, iċ-Chairman tal-Awtorità tax-Xandir, quddiem l-imħallef Wenzu Mintoff, kif it-tnejn filgħodu bdew jinstemaw ix-xhieda fil-kawża kostituzzjonali li fetaħ il-Partit Nazzjonalista kontra l-Awtorità tax-Xandir u l-PBS, fejn insista li minkejja li ngħata r-raġun, il-PBS naqas milli jagħti rimedju lill-istess Partit Nazzjonalista għax ix-Xandir Nazzjonali baqa' ma għamel xejn u njora d-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir li min-naħa tagħha baqgħet ċassa dwar dan kollu. Dikjarazzjoni oħra simili f'din il-kawża saret ukoll minn Joseph Sammut, il-kap tal-Bord Editorjali tal-PBS, illi fil-qorti qal li huma qablu mal-pożizzjoni ta' Chief Editor tal-PBS Charles Dalli li ma ttieħdet l-ebda azzjoni u li ddeċidew li jibqgħu passivi dwar id-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir. Frank Farrugia ġie mistoqsi diversi domandi mill-avukat Paul Borch Olivier li qiegħed jassisti lil Partit Nazzjonalista fosthom dwar aħbarijiet li m'għandhomx ikunu mistura għat-telespettatur, il-fatt li kulħadd għandu dritt tal-informazzjoni sħiħa kif tajt il-liġi u dwar dak li ġara fil-Parlament, avvenimenti li huma mistennija li jiġu mhux biss irrappurtati iżda anke li jixxandar il-viżwal. Min-naħa tiegħu Joseph Sammut, il-kap tal-Bord Editorjali tal-PBS, qal li fil-waqt li kienu jafu li anke kien ġie ppreżentat protest, żammew mad-deċiżjoni ta' Dalli fuq l-avvenimenti li seħħew fil-Parlament u barra. Sammut qal li minn mindu nstema' l-każ sakemm ittieħdet id-deċiżjoni għadda perjodu ta' żmien u tenna li l-bord kellu jisma' 4 każijiet oħra mresqa mill-Partit Nazzjonalista u peress li għadda żmien u l-Prim Ministru għamel U-turn l-aħbar naqset mill-valur. Żied li hu prova jlaqqa l-bord b'urġenza iżda 2 mill-membri kienu msifrin. Joe Sammut qal li l-Bord Editorjali mhux parti minn newsroom u li ma jidħolx fid-day-to-day running tal-aħbarijiet. Madankollu jekk jaraw li xi ħaġa mhux sew jitlu fiha. Intant dwar dak li seħ barra l-Parlament, Sammut qal li jidhirlu li ma kienx hemm kameras preżenti. Dan b'referenza għal jum li fih ittieħed il-vot u li wassal biex qamet kommozzjoni barra l-Parlament. Bil-membri tal-Gvern waqfu l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista sabiex issir inkjesta pubblika wara traċedja ta' Kordin. Fil-qorti xedet ukoll l-eks editur tal-PBS Norma Saliba illi qalet li dakinhar insertat bil-lif. Allura ma kellax taqsam xejn mad-deċiżjonijiet li jittieħdu. L-avukati Paul Borch Olivier u Francis Zamid-Dimek qed jassistu lil Partit Nazzjonalista. Il-professur Ian Refalo u l-avukat Mark Refalo qed jassistu lill awtorità tax-Xandir, filwaqt li l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo qed jidhru għall-PBS. Il-każ ikompli fid-9 ta' Ottubru li ġej.